Nhar it-tnejn waqt laqgħa tal-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra, il-Leader of the House Carmen Mifsud Bonnici kien baqa' jinsisti li l-Gvern ma rridx jagħti dati speċifiċi ta' meta kellu jsir id-dibattitu dwar il-mozzjoni ta' sfiduċja u ta' meta kellu jittieħed il-vot. Madankollu wara pressjoni qawwija mill-Oppożizzjoni Laburista, il-Gvern kien sfurzat jibdel il-pożizzjoni tiegħu u ġie jaqbel ma' dak li kien ippropona il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat fis-sigħat li għaddew. Dan ikkonfermah il-Whip Nazzjonalista David Agius li wara laqgħa ta' satejn tal-Grupp Parlamentari l-4 nofsinhar ara stqarrija lill-medja. Il-Grupp Parlamentari iddeċieda li d-diskussjoni dwar mozzjoni ta' sfiduċja min-naħa tal-Oppożizzjoni tibda kif nafu nhar it-tnejn, tkompli seduta filgħaxija nhar it-tlieta u anke nhar l-erba' bil-vot jittieħed il-ħamis. Mistoqsi minn One News jekk għall-laqgħa tal-grupp attendewx id-deputati kollha tal-Gvern, Agius ammetta li mhux kollha attendew. Ma attendix Franco De Bono li ma laqax l-istedina biex jattendi għall-laqgħa wara li fil-jiem li għaddew iddikjara li m'għadux jagħmel parti mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Neqsin ukoll kien hemm Jeffrey Pullicino Orlando u Jasmine Muljet. Preżenti kollha membri parlamentari għal din il-laqgħa? Kien hemm deputat li mhux ma kienx jgħid preżenti u xi ħadd ieħor li qed imsiefer. Kollha taw spjegazzjoni imma għalfejn ma ġewx? M'hemmx għalfejn jagħtu li l-ispjegazzjoni jagħtuha lill-kap tal-partit. Fit-tweġibiet tiegħu l-mistoqsijiet tal-ġurnalisti David Agius ikkonferma wkoll li ma kienx hemm komunikazzjoni ma' Franco De Bono biex dan ikollu xi ħin allokat tul id-diskussjoni li se ssir fil-Parlament. Intant il-maġġor parti tal-Ministri u d-Deputati Nazzjonalisti l-oħra irrifjutaw li jwieġbu l-mistoqsijiet tal-medja u mawdeħlin fid-Dar Ċentrali. Il-GRT u l-MEA dal-għodu qalu li l-instabilità qed tħalli effetti ħsena ħafna x'qed tagħmlu biex twaqfuha. Taqbel illum għandu nitlaqa ftehim dwar time frame. Niddiskutu l-grupp parlamentari. Speċini, m'għandix kummenti x'nagħmel. X'inti tagħmel inti biex titwaqqaf din l-instabilità politika? M'għandix kummenti, speċini. Qed tieħu azzjoni inti? Sorry. Taqbel li kullum ikun hemm ftehim dwar time frame ċar. Ma l-mikrofon tiegħek biex jew mitfi. Ministru, taqbel li llum jintlaħaq ftehim fuq time frame ċar? M'għandix kummenti x'nagħti. Kompromess ma' Franco De Bono. Ministru, taqbel li jkun hemm ftehim dwar time frame illum stess? Ma dirdirlekx li daħela ta' żmien toqgħodu staqsuni d-domandi u dejjem ma nirrispondikom. L-instabilità tal-pajjiż ħela ta' żmien għalik. Kompromess ma' Franco De Bono. F'reazzjoni għal dak li kien deċiż mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista, id-Deputat Franco De Bono qal li dan huwa każ ieħor ta' tkaxkir tas-saqajn u U-turn oħra mill-Partit Nazzjonalista. Fl-istess ħin saħaq li xejn ma nbidel fir-rigward tiegħu.